Mit-tnejn Net Television u Net FM se jkunu qed isaħħu s-servizz lit-telespettaturi u s-semmija sabiex jitwassal l-aqwa rapportaġġ f'dan il-mument ta' sfidi għall poplu kollu. Kull filgħaxija Net Television se joffri satejn ta' informazzjoni dettaljata u l-aħħar aġġornamenti brabta mal-coronavirus. Eżatt wara l-aħbarijiet tas-sitta, il-programm Net Live se jkompli jibni fuq is-servizz diġà mogħti fl-aħħar ġranet, iżda b'aktar kollegamenti ma' esperti u professjonisti kif ukoll l-aħħar informazzjoni biex jiġu imwieġba l-mistoqsijiet li qed jistaqsu n-nies. Bla dubju li Net News se jkompli wkoll isaħħaħ is-servizz tiegħu bil-bulettin ewlieni fis-7:30 ta' filgħaxija fejn inwaslulkom stampa ċara u bla kantunieri ta' dak kollu li qed jiġri f'pajjiżna u l-ħidma bla limitu li qed iwettqu t-tobba u l-infermiera kontra t-tixrid tal-COVID-19. Fuq Net FM ikomplu l-aġġornamenti kull siegħa, rapportaġġ estensiv anke fuq il-portal netnews.com.mt. B'informazzjoni ma taqta' xejn anke permezz tal-pjattaformi soċjali tagħna fuq Instagram u Facebook. Filwaqt li l-gazzetti Il-Mument u n-Nazzjon iwasslu l-punt b'mod oġġettiv u b'ritratti bil-fotografi tagħna. Biex tkun protetta s-saħħa tal-ħaddiema u bħala pass biex jiġi limitat il-moviment tan-nies fil-binja ta' MediaLink, mit-tnejn se jkun hemm bidliet fl-iskedi. Dan se jwassal biex nikkonċentraw fuq l-informazzjoni verament meħtieġa. Fil-fatt, se jkunu qed jitwaqfu l-programmi kollha fejn minflok ser jixxandru diversi throwback dramas u repetizzjonijiet ta' diversi programmi.